Bħallum ġimgħa, it-tim ta' Xarabank fl-Awstralja jintervista lil Carmen, it-tifla ta' Ġiġa, ix-xut ewlieni fil-każ tal-qtil ta' Ċkejken Twani. Din ix-xhieda ta' Carmen kienet ix-xhieda li twemnet mill-ġurati. Din ix-xhieda Ġiġa u Leli nstabu ħatja u Ġiġa ingħatat il-pena tal-mewt. Iżda kien hemm mument waqt il-kumpilazzjoni fejn Carmen qalet li x-xhieda li kienet tat kienet ivvintata mill-bidu tal-aħħar. Il-ġimgħa l-oħra f'Xarabank Carmen tajt li meta xedet kontra Ġiġa u Leli kienu poġġew l-arklim fħalqa. Qalu kif tajt ipoġġulek it-klim ġo ħalqek. You know? It's like ituk isom bħala idea x'għandek tajt. Ittifhem? Allura għattilhom li jridu jisimgħu, imma ma kienx minnu, għax għattu mbagħad li ma kienx minnu. Ġiġa baqgħet sal-aħħar nifs ta' ħajjitha sostni li hi innoċenti. Dan il-leħen ta' Ġiġa f'intervista miegħi fuq Radio RTK. Ftit qabel ma mietet. Jien minix ħatja, hekk għedt u hekk nibqa' ngħid kemm immut. Alla jaf, kollox jaf, imma du mhux il-mument li jitrażżej fuq l-ilma. U l-ikbar xewqa tiegħi bħalma minn dejjem ngħid. Ruħti binitlob għalija inkun naf imqar 5 minuti qabel mewti minn kien kaġun tal-mewt tiegħek. Il-lejla se naraw ukoll minn xi ħaddiet Carmen wara li nqatel ħuha. Wara li ta' 7 snin spiċċat waħedha. Mingħajr ħuta, mingħajr omma, mingħajr missiera illi kienu l-ħabs. Għax kieku taf kemm rajt u mill-irġiel kif smawni, ħabbommi u missieru li meta jasra m'għamlu xumma. Carmen tkompli tinsisti li ma kinux Ġiġa u Leli li qatlu lil ħuha Twani. M'għandix għalfejn nikdeb, ngħid ħanajt li ma kienu xumma, għax qed nibża. I swear on my kids. Le, mhux huma kienu. Imma jekk mhux Ġiġa u Leli, min? 51 sena wara d-delitt ta' Ċkejken Twani Aquilina, Xarabank ikompli investiga u jkompli jistaqsi. U l-lejla, Carmen se tgħidilna f'min qed tissuspetta. Kien jgħidli minn hawn l-isfel inwadbek, meta kien jispiċċa minni. Allura qatt ma ċej.